Id-Dipartiment li investiga allegati każi ta' abbużi fih dan il-Knisja magħruf bħala Response Team se jkun ristrutturat sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Jidher li l-ħsieb biex isir dan ilu hemm u l-proċess ta' reviżjoni ħa 4 snin. L-Amministratur Apostoliku Charles Scicluna konferma ma' News li r-Response Team se jara bidliet fl-istrutturi u n-nies fih danu. Proċeduri ġiġa ġew irriveduti. Issa rridu jkollna tim tajjeb ħafna li l-qudiem sal-aħħar tax-xahar ta' Novembru nkunu nistgħu nippreżentaw il-pubbliku flimkien mal-proċeduri l-ġodda li jibda jisegwixxi dawn iż-normi riveduti. 15-il sen ilu l-Kurja introduċi tal-ewwel darba l-politika tagħha rigward każi tal-legat ta' abbuż. Iżda llum tinħass il-ħtieġa li din il-politika tkun aġġornata skont iż-żminijiet, dan biex din il-politika tirrifletti wkoll il-liġi tal-pajjiż. Resti tbidlet il-liġi u hemm l-obbligu li l-każi li involvu l-minuri imorru għand il-pulizija, aħna rridu nieħdu wkoll konsiderazzjoni tal-bidla fil-liġi Maltija. U dina qiegħda anke fil-proċeduri l-ġodda. Il-ħtieġa ta' din ir-reviżjoni fih dan ir-Response Team qed tinħass aktar minn qatt qabel wara li feċċ il-każ tal-allegat abbuż mill-Patri Dominikan Charles Fenech. Każ li fih ġie żvelat kif ir-Response Team damt minn snin jinvestiga l-allegazzjonijiet li għamlet il-vittma mingħajr ma wasal għal konklużjoni. Għalkemm dan ma kienx l-unika każ li fih qamu dubji serji dwar kemm huwa effettiv dan ir-Response Team.